Ebda Impjegat tal-Arrow Pharm se jispiċċa mingħajr impjieg hekk kif intlaħaq ftehim bejn il-Malta Enterprice u l-kumpanija Arrow Pharm u PharOs. Numru ta' ġimgħat ilu l-Arrow Pharm li l-operat tagħha kien għadda f'idejn il-kumpanija Actavis ħabbret li numru ta' impjegati kienu se jitilfu xogħolhom kawża ta' ristrutturar intern tal-istess kumpanija. Dakinhar il-Gvern kien wiegħed li l-ebda impjegat ma kien se jispiċċa qiegħed hekk kif numru ta' kumpaniji kienu se jassorbu lil dawn il-ħaddiema. PharOs mistennija tinvesti f'pajjiżna u tieħu f'idejha l-infrastruttura u r-riżorsi umani kollha li għandha l-kumpanija Arrow Pharm. PharOs meqjusa bħala waħda mill-aktar kumpaniji promettenti tal-farmaceutika Ewropea għandha portafoll vast ta' prodotti li tesporta fi 80 pajjiż madwar id-dinja. Theodor Panagopoulos, direttur tal-kumpanija PharOs, stqar li l-kumpanija identifikat lil Malta bħala opportunità li se twassal il-kumpanija għal aktar tkabbir fis-swieq internazzjonali. Il-Ministru Chris Cardona laqa dan il-ftehim b'sodisfazzjon fejn reġa' sostna l-impenn tal-Gvern li l-ebda ħaddiem mhux se jitlef l-impjieg tiegħu. PharOs li hija kumpanija wkoll multinazzjonali fil-farmaceutika ikollha preżenza hawn Malta u tkompli saħħa il-cluster ta' farmaceutika illi għandna fil-pajjiż. PharOs mistennija tibda tranzizzjoni tagħha fil-ġimgħat li ġejjin bil-kumpanija mistennija tibda tmexxi l-operat kollu tal-fabbrika sa nofs din is-sena.